Inħossni fortunat li qed naħdmu b'sinerġija, kliem li bih il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo iddeskriva r-rapport tajjeb li hemm bħalissa bejn diversi ministeri u l-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu. Sinerġija li ddeskrivija tajjeb il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Joe Muscat. Bħala assoċjazzjoni dan l-aħħar 11 xahar ħdimna hand in hand mal-Ministeru għal-Għawdex. Il-Ministeru għal-Għawdex ikkonsulta magħna dejjem u f'kull ħaġa, kull inizjattiva li kellha x'taqsam mas-settur turistiku. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo spjega li Għawdex għandu ekonomija turistika differenti minn Malta. Dan għaliex għal kull turist barrani ikun hemm turist Malti. Tkellem favur settur turistiku li jiffoka fuq is-sostenibilità li jirrispetta kemm aspetti ekonomiċi iżda wkoll dawk kulturali u ambjentali. Infatti il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer u aktar indafa kienu żewġ punti li dwarhom saħaq il-Ministru Refalo. Bħala gvern qegħdin nagħmlu studju, nasib studju importanti li naraw x'inhu l-iktar importanti hekk hux bridge, hekk hux tunnel, hekk hux X-String, qegħdin studjaw ukoll il-Fast Ferry Service biex naraw l-aħjar options għal gżira u ċentralment wara li nagħmlu studji importanti bħal studju soċjo-ekonomiċi u studju ambjentali biex imbagħad naraw x'in l-aħjar option għal gżira Awċija mill-lat ta' aċċessibilità. Fil-rigard tal-Gozo Channel għandu bżonn li jkun hemm improvement qiegħed jsir u hemm bżonn li jibqa' jsir. Fil-rigard tal-indafa, nemmen jien li għal-rigward il-prodott turistiku hemm bżonn li jkun hemm l-indafa. L-indafa fuq il-Gozo Channel u fil-fatt bħala Ministeru ta' Għawdex se nħabbru illi jkun hemm clean up fil-Gżira Awċija totali. Huwa pjanat li f'April nibdew innatfu lil Għawdex totalment. Preżenti għall-laqgħa ġenerali annwali tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Karmenu Vella. Osserva li jeżistu ħsibijiet differenti dwar Għawdex. Hemm min jaħseb li huwa parti minn prodott Malti u turist li jżur Malta għandu jżur Għawdex bħalma jżur il-Belt u l-Imdina. Iżda min jaħseb li Għawdex għandu jinbih bħala prodott separat. Il-Ministru stqar li għandna nipproġettaw lil Għawdex bħala post li joffri dawn iż-żewġ opportunitajiet. Enfasizza l-vantaġġi li ġib magħha policy ċara u strutturata għal ġid ta' Għawdex. Aħna l-ewwel darba laqqajna iż-żewġ ministeri, il-Ministeru tat-Turiżmu, il-Ministeru ta' Għawdex, l-MTA, jiġifieri il-Malta Tourism Authority u l-GTA, il-Gozo Tourism Association u flimkien ħdimna u se joħroġ dal-waqt id-draft ta' diskussjoni li se jkun l-ewwel policy document għal Għawdex biss. Lekk imsejħa Tourism Policy għal Għawdex tkopri diversi punti fosthom li Għawdex jiġi promoss bħala prodott uniku li ma tibqax gżira suscettibbli għall-istaġuni li jitjiebu l-profitti tal-intrapriżi Awċin u li jiżdiedu l-impjiegi full-time. Tenfasizza l-importanza ta' kull tip ta' turist Malti jew barrani għal-jum biss jew għal diversi lieli. Tisħaq fuq il-bżonn ta' konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer u l-bżonn ta' aktar avvenimenti fil-kalendarju kulturali Awċi.